Il-bidla fil-klima u s-sigurtà huma l-isfidi li qed tesperjenza l-Unjoni Ewropea bħalissa. Għal dan il-President Franċiż Emmanuel Macron waqt li appella biex l-Unjoni Ewropea tingħaqad. Dan hekk kif bejn Jannar u Ġunju ta' din is-sena, Franza għandha f'idejha il-Presidenza tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea. U jindirizza l-Parlament Ewropew fi Strasburgu, Macron qal kif il-bidla fil-klima hija l-akbar sfida li qed taffaċċja fejn faħħar il-mod kif hija kkommettit ruħha li tkun newtrali mill-karbonju sal-2050. Neutralità tal-karbonju sal-2050 ġibna l-iktar għanijiet ambizjużi tal-pjaneta. Imma mill-klim ser ngħaddu għal-fatti. Hawnhekk semma kif fost dawn hemm il-bidla lejn l-idroġenu u li jinbidel l-operat ta' diversi industriji. Emmanuel Macron qal kif sfida oħra li għandha l-Unjoni Ewropea bħalissa hija l-qalba diġitali. Dan hekk kif għandhom ikunu rispettati il-privatezza taċ-ċittadini u l-ġlieda kontra l-klim ta' mibeda. Il-President Franċiż qal sabiex il-protezzjoni tal-ambjent u l-abbort jitpoġġew fil-Karta ta' Drittijiet tal-Bniedem tal-Unjoni Ewropea. Hawnhekk Macron qal li dan għandu jsir permezz ta' dialogu. Ejja niftħu dan id-dibattitu b'mod liberu maċ-ċittadini tagħna b'kuxjenza Ewropea biex nagħtu verament nifs ġdid għal dawn il-valuri tagħna bażiċi. Hawnhekk semma s-solidarjetà fejn qal li ġew salvat il-ħajjiet tan-nies hekk kif l-Unjoni Ewropea tagħti tilqim lil pajjiżi foqra. Waqt li żammet l-ekonomija għaddejja qal kif taħt il-Presidenza Franċiża din is-solidarjetà se titkompla. F'dan id-diskors Emmanuel Macron qal kif sfida oħra tal-Unjoni Ewropea hija s-sigurtà fejn l-Unjoni Ewropea għandha tibqa' taħdem lil hinn mit-tensjonijiet madwar id-dinja.